program jitwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Multa Enterprise, Era, Sharphawk. Nsellmilkom, illum ħankomplu t-tieni parti tal-istorja dwar in-negozju tal-familja Galia mill-Belt. Għal min ma laħaqx l-ewwel parti, tkellimna fuq il-familja Galia li qabel l-1936 kellhom żewġ tieħwienet fi-Strada San Juan li kienu jagħtu servizz ta' barbier. Minn hemmhekk il-Joseph li jiġi innannu ta' Ramon li qed jirrakonta din l-istorja ħadar fi-strada Merkanti u dawwar iddiversifika il-negozju tiegħu minn dak ta' barbier għal ħanut tax-xar tan-nisa. Illum ħankomplu nitkellmu ma' Ramon u sel nintqgħu wkoll ma' tfal tiegħu li huma r-raba' ġenerazzjoni. Ramon, il-ġimgħa li għaddit spiċċajna fejn inti kont rinnovajt dal-post u ħriġt l-arkitettura sabiħa li kien hemm taħt dawk il-ħitan tal-injam biex tajtek. U kabbart in-negozju, però mbagħad kien perjodu meta t-tfal tiegħek bdew jikbru bdew deħlin fin-negozju huma stess. Jina kif għamilt isu dak 3 snin, 4 snin bdejt naħdem hawnhekk u negozju nsejjer tajjeb. Kont qajt ma' ħabib tiegħi, dak kellu negozju ħdejja, nista' ngħid ta' Vassallo Antiques, u deċidejna li nagħmlu venture li niftħu restorant. U ftaħna wieħed konna sibna ħanut kien ilu magħluq xi 20 sena dal-ħanut, rrinnovajnih kollu u ftaħnih 20 sena ilu. Ġifieri minn dak il-ħanut l-laqas għadu jisem, ġifieri nista' ngħid kien Old Bakery Street. Ma kienx il-bot mingħu, ġifieri konna ninżlu nħarbu żewġ teħwienet. Ninżellaw, neġġa' nfilludu niftaħaw filgħaxija ninżel hemm isfel u dak. U minn dikinhar kont għamilt 4 snin kważi nagħmel hekk dan qum fis-sitra filgħodu u nidħol ġewwa fis-satejta filgħodu. Li kollok n-nis taf kim ristorant, il-daċet jiklu, bad il-kafe, u l-likjer, u jena mbek nistenna, se għam jgħaddi li għanġi, u għad jgħaver fil-lu dħan iftaħi xol ta' unek. It-tfal ma knux jajnuk fil-ristorant? Eżattament, mbaħt deġidejt li t-tifla, l-kbira, li kienet tiġa t-tejni ġo s-salon, kont għattela li għek t-tħajjar tiġi t-tejni ġo il-ristorant, t-ranjaħ miħaj. U kellna bżonn li xi ħadd hemmhekk inkollu ħanek il-veretax, kemm jiena kell il-biżniss u kemm il-ħabib tiegħi kellu l-biżniss tiegħu. U aċċettat jiġifieri tifla tidra l-affarijiet malaj. Kien qed għaw drataw, meta hemmhekk bit-tidra li hemmhekk. U l-istorja ħatibda minn hawn se tgħidilkom hi kif bdiet il-familja tagħha minn hemm probabbli hekk ġara wkoll, hemmhekk il-familja tagħha bdiet tiġġenera minn hemm isfel. Issa ovvjament titkellem jew tgħidi n-najjin. Id-dadi iddeċida li jiftaħ ristorant ma' ħabib tiegħu u kellhom bżonn xi ħadd tal-familja biex ikun hemmhekk dejjem stabbli u kien saqsin jekk irid xi jmur nipprova jiena
biex nara kif immur. U jiena persuna li tqabbadni nagħmel li nara ndra nagħmlu malaj għandi dad-don jekk ma kellix id-don tal-istudju. U kont tħalt u kont qatt. Kienu ġobni ħafna bħala xogħol, naħseb kien aħjar minn tax-xahar, to be honest. U kont bqajt hemmhekk u l-ispiċċajt immexxi ħiena fl-aħħar. Imbagħad ġi xef jismu Melki u konna qbadna noħorġu fl-imkien ta' tfal li konna jiena kelli 18 u li issa huwa r-raġel tiegħi. Fir-issa għandna żewġ tfal, aħna tqajna minn Kapistrano minn dal-post, il-familja tiegħi ħarġet mir-restorant u bqajna immexxu aħna il-ħanut. Imbagħad il-kuntratt ta' Kapistrano kien ħajalaq u jien għandi raġel ambizzjuż ħafna li meta jgħid li xejn qed naħseb nħoqata, ngħidluhom li pjaċiru taħsibx għax inkun naf li ġejja xi ħaġa kbira. U hija u kienu msifrin jew konna x'imkien fuq vaganza u kienu raw din l-idea li kien hemm is-salon jagħmlu x-xar u kien hemm coffee shop miegħu. U konna saqsejna d-dadi, dak għandu siġġu kif qalu u nporġu fuqu u kif poġġejna l-erba li aħna kien ħajta ħasħażi. U kif poġġejna fuqu għadnilu rirajna b'dil-idea. D-dadi jekk igerger ħafna jieħu pjaċir b'ħafna idea ġodda u minnhaw miskin kien beda imur jiġri l-emmulaw biex jippruva joħroġilna dal-permess biex jirnexxielu jaqgħadna taħt l-istess saqaf. Aħna l-ħanut huwa fejn jaqgħadna kollha, ovvjament kieku aħna għandna full-time job ġob postijiet differenti ma konniex niltaqgħu daqskemm niltaqgħu hawnhekk. Jiena ġifieri l-post huwa tiegħi fejn niġi dadi joqgħod fuq, aħna t-tfal tiegħi imorru fuq, it-tfal ta' hija jiġu l-kuġini niltaqgħu kollha hawnhekk huwa l-post fejn jaqgħad il-familja kollha flimkien. U b'xi mod irnexxielna f'2018 xi ħaġa hekk qabel il-COVID li niftħuh bħala coffee shop, bħala snack bar. U is-salon hu tibqa' isfel fis-salon, ġifieri tidħol inti kollok il-coffee shop u mbagħad ħuti kienu tinżel tat-target u jkun hemm is-salon isfel. Sa dan it-tant aħna kellna l-permess ta' barra u ftaħna 10 timwejed barra u l-post qisu beda jingħaqad kollox flimkien. Issa eżatt aħna n-nanna kienet toqgħod magħna u għandna żewġ tikmamer tliet tikmamar fuq u kif ġiet nieqsa n-nanna u mbagħad iddeċidejna li niftħu kċina. U ġejna bdejna bil-permessi tal-kċina u eżatti kif għamilna l-kċina ġifri konna ħaniftħu bħala restorant tfaqqa l-COVID u kellna nifqu ovvjament bil-restrizzjonijiet waqafna magħluqin. Is-salon dam magħluq għal ħafna ħin, aħna minn hemm huma u stajna nagħmlu bit-takeaway, ir-raġel kien jinżel fil-għodu joqgħod il-ħanut u jmexxi bit-takeaway sakemm konna lesti li nistgħu nerġgħu niftħu bir-restrizzjonijiet irreġgħu tagħna. U waqfna u mbagħad bdejna minn hemmhekk. Issa ir-restorant huwa dejjem busy, aħna nħossni li aħna successful ħafna fih. Ħawieħed minn top 40 ta' Malta fil-Good Guide u l-istorja tiegħi naħseb issa li jiena qiegħda hawnhekk. Ir-raġel tiegħi jaħdem, jien immexxi l-familja jiena noħsib it-tfal tiegħi, ġieli noħsib it-tfal tagħi wkoll biex hu jibqgħaddej ukoll u hawnhekk. Mela restorant kellu żmien tiegħu, kien wasal għal żmien tiegħu jew nerġgħu nġedduh jew inkella naraw sa nivvintaw. Ovvjament kelli l-tifla u r-raġel, ta' giżbien ir-raġel, kien il-xef tagħna u iddeċidejna li hawnhekk ndawruh f'restorant kif qalet it-tifla li nibdew naraw kif sa mmorru meta nneħħejt ir-retail shop minn barra fajtu ġewwa u għalbidu bdejna bħala snack bar biex ngħid il-verità fuq barra. Donna nbiegħu l-pastizzi, l-hops, kellna display fuq barra. Kien il-gvern kien ħareġ is-siġġijiet, ġifieri konna applikajna għadna barra l-entratura mhix daqsja kbira. U dan ar-reġel tat-tifla kien iddeċidra li jdawru f'restorant, jiġu daqsam minna sena snack bar. Eżatt kif dawar neħ il-restorant faqgħet il-COVID. U mbagħad ir-restorant qabad. Hawnhekk fil-bidu pala staff konna nkunu naħdmu xi disa. Però llum il-ġurnata qegħdin 25. Jiġri kiber enormi kanet il-verità. Il-post fejn qiegħed nies ipoġġu jriduh f'ċentrali l-belt l-assista ngħid kemm mhu sabiħ sa l-merkanti llum il-ġurnata fejn qabel kont tibża ċertu ħiliet toħroġ llum.
Il-belt imbidlet ħafna. Imbidlet totalment. Illum il-belt saret belt bħalma u kull belt ġo l-Ewropa kollha ngħid, jo ġinja kollha. Qabel ma kien hawn. Hekk għandu jkun. Oh, 100%. Tara dak in-nies jixtru turisti sabiħ. Sabiħ. Alla volja ma norqdux, imma insomma kienu noqgħu. Però paċenzja. Għax inti bqajt b'każa bottega u x'hekk isfel il-negozju fuq toqgħod inti. Kol ma ħriġt ftit żmien jiġifieri xi 15-il sena barra l-belt x'hawn hawnhekk kien okkupat, meta ovvjament mitit sejju waqa' fuqi u ġejt rranġajt id-dar u ġejna hawnhekk bil-familja bil-mara u bit-tfal tiegħi. Din l-informazzjoni titwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Diġa tkellimna dwar l-importanza tal-pjan ta' suċċessjoni fih dan in-negozji tal-familja. Elementi ieħor importanti huwa li jiġu identifikati. L-ewwel nett ovvjament il-persuni jew is-sistema li ħadkun qed tieħu over once li ħanbidlu min ħajkun qed imexxi u kif se jkun qed jitmexxa in-negozju tal-familja. U għalhekk huwa importanti li dis-sistema jew daw il-persuni li ħajkunu qed imexxu fil-futur ma jaqbdux u jitlu fit-tmexxija mingħajr it-taħriġ neċessarju u ma jkun hemm is-settjar tajjeb ta' tali sistema li ħadkun qed tmexxi n-negozju tal-familja. Però problema u element li nsibu b'mod qawwi fin-negozju tal-familja huwa l-element ieħor. Mhux min ħajjieħu tmexxija, imma min se jħalli tmexxija. Ħafna drabi nsibu li min se jħalli tmexxija minkejja li jkun qed jgħid li jixtieq iħalli tmexxija fil-verità jsibha ferm diffiċli biex jitlaq it-tmexxija minn taħt idejha. Jsibha ferm diffiċli biex verament jatwa u jimxi fuq il-pjan ta' suċċessjoni li jkun qed iseħħ. U għalhekk importanti li min ikun qed inexxi n-negozji tal-familja jifhem illi għal-ġid tan-negozju tal-familja jasal iż-żmien fejn anke l-persuni li jista' jkunu l-fundaturi tan-negozju tal-familja jasal iż-żmien li jkunu jridu jimxu il-bogħod mit-tmexxija u jgħaddu r-rigni f'nies li għandhom idea ġodda, enerġija ġdida u viżjonijiet ġodda ta' kif imexxu n-negozju tal-familja. Din l-informazzjoni twaslet lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Huwa ta' pjaċira lina li għal sena oħra bħala Malta Enterprise qegħdin naqdu f'dan il-programm Wirtu Eredi fejn nieħdu l-opportunità li nspjegaw l-inċentivi li għandna għal negozji tal-familja. Bħala Malta Enterprise aħna id-dar tan-negozju Malti Wawċi u permezz ta' dawn l-uffiċini tagħna u anke l-ħidma li nagħmlu mal-kumpaniji ngħaddu informazzjoni dwar l-inċentivi li għandna li jgħinu lin-negozji fid-diversi punti tal-iżvilupp tagħhom. Fosthom in-negozji tal-familja, fejn hemmhekk għandna żewġ inċentivi li huma kkonċentrati fuq in-negozji tal-familja illi mexxuhom il-quddiem flimkien mal-Family Business Office. L-ewwel waħda hija skema illi tgħin meta wieħed ikun qed jgħaddi n-negozju għand il-ġenerazzjoni li jmiss u hemmhekk nistgħu ngħinu b'mod ta' għajnuna fiskali f'dak il-mument tant importanti. Iżda nistgħu ngħidu wkoll permezz ta' inċentiva oħra li hija OTIA, il-Family Business Grant, li tista' titla' sa 15,000 euro fuq 3 snin fejn hemmhekk jista' jkun hemm għajnuna fuq costs ta' konsulenza u anke ta' medjazzjoni fejn in-negozju jkun qed jingħata tal-għajnuna propju b'dan il-mod minnaħa tal-Malta Enterprise. L-appell dejjem jibqa' li wieħed jagħmel kuntatt ma' relationship managers li diġa forsi tafu intom bħala kumpaniji ħaddiema tal-Malta Enterprise illi diġa għandkom relazzjoni magħhom, iżda wkoll tistgħu tagħmlu kuntatt magħna permezz ta' social media u anki permezz ta' l-email u anki telephone numbers li qegħdin taraw fuq l-iscreens ta' televiżjoni tagħkom. Bħalissa dejjem imwent fejn dawn l-inċentivi jkunu qegħdin jiġu imġedda għaż minn li ġej fejn regoli ġodda tal-Unjoni Ewropea dwar kif aħna bħala Malta Enterprise ngħinu lin-negozji tal-familja jkunu qegħdin jiġu aġġornati. Għaldaqstant importanti li tagħmlu kuntatt magħna sabiex nispjegawkom meta se jkun qegħdin ikunu miftuħin dawn l-inċentivi u x'għandkom tħarsu bħala timeframes tal-applikazzjonijiet tagħkom u anke risposti minħa tagħna ta' l-approval li wieħed jiġi aċċettat għal dawn l-inċentivi jew le. L-għajnuna minħa tal-Malta Enterprise tibqa' hemmhekk nibqgħu niddiskutu jekk mhux dawn l-inċentivi hemm numru ta' inċentivi oħra li qegħdin għad-dispożizzjoni tagħkom.
Xerri hija l-kbira. Zatt. Wara Xerri għandek żewġ subien. Kif jeħdosib il-negozju? Zatt, jina mbagħad, meta Xerri mbagħad kelli lilli, li kien it-tieni wieħed. Ma ninsix ngħid ukoll li Xerri kellha għandha żewġ titfal li huwa l-ewwel wieħed li għamil li nannu, huwa Mason, u mija dika il-Jolly Girl ngħidu lha, dik tisfen u taqbeż u tagħmel, whatever. Mbagħad kien daħal li kien l-iskola kien bravu, kien għamel l-eżamijiet għadda u għad l-ussa jagħmel, għax jiena ngħid il-verità qatt ma ppuxxajthom ngħidu smaq. Jinqos nikon nafsa nagħmel, ma anke huma diskanta. Għalli da mhux niġi miegħek. Daħal l-Mkast, kien għamel il-kors tal-Mkast. Tujt inkellmu lilu, Ramon. U għaftem. Mbagħad issa jgħidilkom l-istorja tiegħu nkomplu biha. Jiena Ligalja, it-tieni iben ta' missieri. Jiena ili fis-salon 21 sena. Bdejt mad-dadi kelli 15 spiċċajt l-iskola. Dħalt l-Mkast u għamilt sajf naħdem miegħu hawnhekk. Issa biex inkomplukom naqrabel, jiena id-dadi il-mami kienet dejjem iġibna ħdejh ġo s-salon narawh. U l-atmosfera dejjem kienet toġobni għaw ġew. Dejjem isna familja nintaqgħu mazzijiet, kienu jaħdmu mad-dadi dak iż-żmien u l-impjegati kulħadd jiċċajta, dik l-atmosfera dejjem kienet toġobni. Allura isni kif spiċċajt l-iskola, apparti li ġibt low levels kollha li u stajt inkompli l-istudja, dejjem xtaqt naħdem hawn ġew. Mort l-Mkast, għamil sentejn naħdem hawn, id-dadi involvini dejjem għax waqt li għat l-Mkast kien ħadd mill-Ġermanja miegħu u sifirna u dit toġobni l-passjoni tiegħi li xar. Gradwajt mill-Mkast, fit 2021 ġietna opportunità għax fil-Covid kienu għal uxieħwin reġol belt. Konna qed neħdu kafe barra, jiena u ħija, u kien hemm l-owner ta' dal-posta faċċata u għallinna li kien ġelaterija dak iż-żmien. U għallinna li għandu dal-post available. Aħna ħadnieh, għaw tkellimna miegħu insomma, irranġajna u ħriġna b'idea billi hawnhekk għandna s-salon mal kafeterija u restorant. Riġna b'idea li noħorġu barber shop u bar. Hemmhekk għandna tliet stations ta' barber shop u kombinajnieh ma' bar. Waqt li ftaħna il-barber shop ukoll kelli tewmin u sibt ħafna jnuna foħti u fħija biex ovvjament kelli żewġ businesses għaddejjin, il-familja u kelli naqsam ħafna postijiet. U hekk sibt dejjem backup minn għandhom fejn daqqa żammit l-itfal oħti, għenet il-mara tiegħi speċjalment. Li tista' tgħid minn du mbagħad spiċċa l-Mkast kiber miegħi hawn ġew? Jiena waqt li kont qed navvanza fi żmien tal-għajt l-ersaq li hemm l-pensjoni kalli moħħem istrih lili kienet jirranja li hawnhekk kif għandu jkun, għan il-verità. Kemmu, mbagħad ukoll, għan jgħidu l-verità, għan semmilu ukoll li dana iż-żewġ kellu tewmin, Gianni u Jamie, li huma palissa għandhom sentej u nofs, il-ġojja tagħna, għan jgħidu l-verità. Insomma, li baqa ġol ħanut jiġifieri, li kien iż-żewġ, isu tip kif kont jiena. Iż-żewġ bajt il-ħanut. Mbagħad l-istorja t-twila li daqxie t-twila jgħata z-zajr tijaj. Għax z-zajr tijaj dijem jivvinta. Issa ovvjament jistajd il-kom li rikontaw, pero da zmin l-Ingilterra, issa jirrikontaw kif intaqa ma t-fajra tijaw u fil-Covid nir-ringrazzja l-għalli, kważi minnem nir-ringrazzja l-għalli li faqqat il-Covid għax minnem mill-Ingilterra ġijaw. Ħarraċ ċaħġa tajba mill-Covid? Ħafna, li daw issa ġew familja waħda. Ma jgħu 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 minn ħuti. Kif semma missieri li twet li nivvinta, ġifik twet avventurus. Bażikament jiena bħala karattru, meta nkun ġo post wieħed, nibda jaħseb moħħi biex nara x'qabad nagħmel differenti. Bħal missieri wkoll mort nistudja Londra, kollox għamilt 6 xhur studju u ħdimt hemmhekk għall-erba' snin ukoll. Tallimt ħafna, ġibt ħafna dija ġodda minn hemmhekk u kif semma wkoll meta faqqat il-Covid kelli niġi lura hawnhekk. Miegħi meta kont hemmhekk kien hemm waħda tallimni l-kuluri u ġiet hawnhekk hawn Malta wkoll illum it-tfajla tiegħi. U flimkien jiena tfajla u hija immexxu s-salon ta' hawnhekk ta' missieri u wkoll għandna l-barber shop kif semma hija ġibna dilja dija ġodda wkoll li nagħmlu barber u bar.
li jinkunu, bażikament kien nkunu ħafna biżi fis-salon u kellna station wieħed għall-irġiel u minn hemmhekk issa żidna tliet stations tal-irġiel u għandna ovvjament iktar biex naħdmu għan-nies hawnhekk. L-istess kif semma hija ommi kienet iġibna hawnhekk, bdejt naħdem is-salon jien meta kelli sni 13 jew 14 meta konna ġu fis-sajf nifuq l-iskola konna ġu naħslu x-xar hawnhekk. U konnu ħafna pjeċir kol b'atmosfera, missiri kienu ħob ġili kuna u diska tajba, għajem il-klienti jisfer maħħom, ġili u kol kienu ħorġu xej whisky f-sibti, specialment jixorbu flimkien, kienu u vajvera sabiħa, u kif semmi u kol dik li kuna u kol la familja u għek dik kienem xaġa dijem kienet tal-qotni. Mrajtu jimbidel ħafna, s-salon qabel kien jisu aħna l-modern najdu l-elettrina, għax kienu kollu stations, imbada ġimmi xsiru kien fetħu. Ovvjament ħafna nisbaħu rajna change kbira minn dak l-atmosfera ta' issa. Illum il-ġurnata jiena li nixtieq ħafna li huwa iktar nallem milli nkun fis-salon. Għamilt ħafna training meta kont Londra, għadni kemm ġej minn Franza l-ġimgħa l-oħra wkoll mort fuq teachers training, għamilt one-to-one course ta' ġimgħa. U issa dik il-ħaġa nixtieq nippuxxja fuq għad is-sena li nimur kważi mhux full time, però kważi full time li nagħmel education company tiegħi. Bħalissa education company jiena u tfajla wkoll. Fajla fuq il-kuluri jina l-lem il-haircuts u dik xaġa ħna puxxjaw fuq aktar dis-sena. Ramon, proseta li ku għal-mara rabbejtu tfal tajjeb mill-li stajt nara jien mill-intervisti maħħom. Tengot konna laki maħħom. U anka sabu postom, u ma u anka l-familji taħħom. Il-pjanijiet tijak xinu ma minnaw? Iwa, jina l-ħajja l-ħagġa fazijiet. Tkun zaħir mod il-fazi ta' meta għamilt il-familja u kabbar tit-tfal. Illum is-seti li jagħti kif qed ngħidu aħna huma u kuntent bihom kif huma s-seti li jagħti. Issa jiena qed naviġina 61 u nħossni li għandi l-ħajja tiegħi nagħmilha kif irid jien for a change. Jiġri għandi erba' pjanti, għandi l-għasafar, għandi l-qtates, li naf li tħobb il-qtates. Jiġifieri u għandi ħafna żmien li issa nerġa' nibda nittrejna l-aqrax għax ngħid il-verità mill-COVID law sirt isni pompa. Ma insomma, ġifieri issa nibda nimxi naqra u nħossib li nnifsi to be honest. Kontra ħafna nies għax il-COVID, waqt il-COVID ħafna nies raġgħu marru lura. Jien is-sakkar ġewwa ngħid il-verità. Is-sakkar ġewwa u sliema anke biex noħroġ kont insibha diffiċli, kważi għal niżallum. Missa għax għandilkom dita kollha hawnhekk ta' biex ngħid il-verità. Issa bat ngħid issa nittrejna naqra nagħmel kollox relax. Naf li daw kollhom bżonn xi ħaġa qiegħed fuq. Ma' speċi dejjem. Jena kif ngħid, jiena għandi siġġu palma fuq, kif xi ħadd ipoġġi fuq u ndott is-ħalib u ngħid hawn aħna ġejja l-istorja. Jiġu għandek jekk ikun hemm xi jimma. Xi pariri jew xi jimma. Ma dejjem hemm xejna. Imminti fl-aħħar ta' din tas-sena 2023 ħabbart. Iddeċidejt li nirtira. Id-deċiżjoni tiegħek. Id-deċiżjoni tiegħek li nirtira li kif qed ngħidlek issa. Iktar nħossib saħħti aħna l-Hairdressers kulħadd jaf kemm imbagħti li tagħmel ġrani twal fuq saqajk. U anke bħal speċi huma għandhom l-idejiet tagħhom kif imexxu l-ħanut. U m'arridx inkun feles ngħid il-verità. Jien ħossni li d-dimir tiegħi fejn irid jiena kienu mxew fejn bil-ornijiet tiegħi llum għandhom tagħhom u thank God mixjin ħafna għall-futur tajjeb ngħid il-verità u iktar dan l-iskola dejjem tikber mal-iqaf qatt. Jekk ma tqabbax dejjem ma dej inti bħalma huma qed jagħmlu li jsifru dal-bdejt li ta' fis-sena tara x'inhu għaddej fil-fexin u fil-dan. Jiġri daw affarijiet li ħallejt fil-jom issa. Moħok mistrih li n-negozju tiegħek issa ħallejtu fit-tfal li huma kapaċi. Għax urewk il-kapaċità tagħhom. Bajnejn għalwejn. Nawguralek ħafna, nawguralek li tgawdi snin twal ta' rilass issa x'għadek. About time, sissa ġemajli, sissa nħossni isni farfett biex ngħidu l-verità. Ħarġ mingaġġa. Bħal f'kull ħaġa oħra fil-ħajja, meta għandek proċess, il-proċess jieħu żmien tiegħu, din il-pjanta suċċessjoni mhijiex xi ħaġa li inti ħatagħmel bħalli kieku kellek xi avveniment. Dan hija proċess fit-tul illi juhu żmien tiegħu. Biex wieħed ikun lest biex jibda dan il-proċess, wieħed irid jara li l-istruttura pereżempju tal-governanza tiegħu hija diġà saħħitha biżejjed biex tkun tista' mbagħad tgħaddi dak in-negozju
għal-ġenerazzjoni li jmiss. Ġi waħda mill-affarijiet, mill-eżerċizzji interni li jrid isir f'dak in-negozju huwa li wieħed jara li l-istruttura hija tajba. Hemm affarijiet oħra li wieħed jista' jagħmel, pereżempju, illi jkollok dak li ngħidulu family charter, illi inti tistabbilixxi bejn l-aħwa jew bejn il-membri tan-negozju. X'inhu huma r-regoli illi dak in-negozju għandu jimxi bihom. Għalkemm dawn ir-regoli mhumiex liġijiet, però l darba jkun hemm bil bejn dawk il-membri tan-negozju tal-familja normalment wieħed ikun dispost iktar illi jimxi bihom dawk ir-regoli. Għalhekk jiena dejjem ngħid, wieħed għandu jieħu l-pariri neċessarji biex jara l-ewwel nett in-negozju tiegħu f'liema stadju qiegħed u f'liema stat qiegħed biex ikun jista' mbagħad jara kif ħajmexxi għall-pjan ta' suċċessjoni. Għal dan il-għan aħna bħala uffiċċju għan-negozji tal-familja nistgħu ngħinu anke permezz tal-Family Business Support Scheme fejn inti tkun tista' tieħu finanzjament biex tagħżel il-konsulent tiegħek illi jkun jista' jgħinek biex tibda dan il-proċess. Grazzi lilek u l-familja tiegħek li ospitajtuna. Nispera li ħadd gost nisimgħu din l-istorja daqs kemm ħadd gost jiena nagħmel din intervista ma' Ramon. Sal-ġimgħa d-dieħla nixtieqlkom saħħa u kuntentizza. Nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi: Pedro Del Herro, O'Hea, Charisma Collections, Screen Tajbiġ by Melvin, Teoxen, New Me, Bata, Plan H Health Eats. Il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Malta Enterprise, Era, Sharp Hawk.